It-tnejn filgħodu fl-isfond taċ-ċentru tas-saħħa ta' Naħal Ġdid, il-mexxej laburista Joseph Muscat indirizza konferenza tal-aħbarijiet li matula tkellem dwar il-kura primarja fil-qasam tas-saħħa. Joseph Muscat sellem lill-professjonisti kollha speċjalment dawk fil-qasam tal-kura tal-kanċer. Qal li l-pajjiż għamel progress fil-ġlieda kontra l-kanċer imma baqa' ħafna aktar x'isir. Gvern ġdid jagħti priorità lil pazjenti b'riskju akbar ta' diversi tipi ta' kanċer biex dawn ma jibqgħux jistennew fuq il-waiting list. Nagħtu l-commitment tagħna li tingħata priorità assoluta fil-każijiet kollha illi jkun hemm ħsieb li jkun hemm inkwiet illi jista' jkun hemm riskju ta' dijanjosi ta' kanċer. B'dan il-mod irridu naraw illi dawn il-pazjenti ma jeħlu fl-ebda waiting list. Gvern ġdid jindirizza l-pjaga tal-kanċer tas-sider billi jestendi l-programm ta' screening għal gruppi oħra ta' nisa li jinsabu f'riskju akbar. B'konsultazzjoni mal-esperti tiġi eżaminata l-possibilità li mal-screening għal kanċer tas-sider isir ukoll screening għall-osteoporosi li hija marda fl-għadam. B'dan il-mod nkunu wkoll nistgħu inwessaw il-programmi ta' check-ups għal cancers oħra illi jistaw u li huma problematiċi ġewwa pajjiżna. Joseph Muscat qal li gvern ġdid isaħħaħ il-ġlieda tiegħu kontra d-dijabete. Nkunu qegħdin insaħħu l-ġlieda tagħna kontra d-dijabete, b'mod partikolari ħankun qed nitkellmu mal-NGOs f'dan il-qasam ħalli naraw x'tip ta' infrastruttura anka personali il-persuni li batu bid-diabete nistgħu b'xi mod jew ieħor nagħtuhom lil kull persuna individwali. Fil-qasam tas-saħħa mentali dan il-gvern ħalla l-aħħar il-preżentazzjoni ta' liġi ġdida u għaldaqstant il-liġi ġdida tas-saħħa mentali trid tgħaddi malajr mill-Parlament. Gvern ġdid jara li jkun hemm l-istrutturi meħtieġa kemm fuq livell ċentrali kif ukoll fuq livell komunitarju biex il-liġi għas-saħħa mentali tiġi implementata b'mod effettiv. Tul din il-konferenza tal-aħbarijiet Joseph Muscat irriafferma l-impenn ta' gvern ġdid għal titjib fiċ-ċentri tas-saħħa. Joseph Muscat qal li l-ċentri tas-saħħa dan il-gvern ħallihom jaqgħu lura b'tali mod li nħolqot sitwazzjoni li biex inqdew in-nies qed ikollhom imorru l-isptar. Konsegwenza hekk għal Joseph Muscat qed jinħolqu problemi ta' iffullar fil-Mater Dei. U għalhekk li gvern ġdid qed jinvesti 8 miljun euro aktar minn kemm hemm investit illum fl-infrastruttura taċ-ċentri tas-saħħa f'pajjiżna. Nixtiequ u rridu li ċ-ċentri tas-saħħa ikunu postijiet fejn in-nies jħossuhom tranquilli u jsibuhom miftuħin u jsibu s-servizzi neċessarji b'tali mod illi ma jkollhomx għalfejn li jmorru fl-isptar Mater Dei sabiex ikunu jistaw jeqdew għalihom. Joseph Muscat qal li bl-introduzzjoni tas-servizzi tas-saħħa ġodda fiċ-ċentri tas-saħħa tonqos il-pressjoni minn fuq l-isptar Mater Dei. Joseph Muscat riafferma l-impenn li gvern ġdid jibda programm apposta biex jitwasslu mediċini b'xejn fid-djar ta' persuni l fuq minn 70 sena, dawk bi problema ta' mobilità u dawk b'diżabilità fiżika severa. Nemmnu li permezz ta' dan il-programm illi ħajkun qiegħed jiswa 500,000 euro aktar milli nefqa rikorrenti, ħankunu qegħdin nagħmlu investiment ta' mod illi indaħlu iktar umanità fis-servizz. Il-mexxej laburista Joseph Muscat jgħid li t-titjib fis-servizz tas-saħħa f'pajjiżna jibda wkoll mill-komunità permezz ta' ċentri tas-saħħa aħjar. B'dan il-mod mhux biss jitjieb is-servizz mod il-pazjenti iżda wkoll titnaqqas il-pressjoni fuq l-isptar Mater Dei. Nemmnu li dan kollu nistgħu nibdewh mill-komunità. Il-komunità ħantuha importanza kbira u nemmnu li dan huwa wieħed mill-metodi biżvilupp anka permezz tas-settur privat illi permezz tiegħu ħankunu nistgħu illi innaqsu il-pressjoni fuq il-Mater Dei kif ukoll inwasslu għas-servizz tas-saħħa u sptar fejn tinqeda aħjar u fil-ħin.